Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum se nitkellmu fuq xi ħaġa importanti ħafna. Xi ħaġa li tista' tisqi il-fjuri, is-siġar u il-pjanti. U tagħmel ukoll dan il-ħoss. Plik plak, plik plak, plik plak, plik. Ekku, qed nitkellmu fuq ix-xita. Imma x'inhi x-xita eżatt? Sempliċi. Ix-xita hija ilma li jaqa' misħab fis-sema. Hija bħal xawir kbira d-dinja kollha. Tgħin il-pjanti jikbru, tnaddaf l-arja u timla l-bir tagħna. Ejja naraw x'jiġri fir-razzett meta tibda nieżla x-xita. Mimli sħab. Qed tarawh kemm hu gris. Hemm sħab gris iktar minn oħrajn u x-xemx ma tidher imkien. U qed iried ukoll. Qed tisimgħuha qed tqattar ix-xita. U Zizi ippreparata qed tiftaħ l-umbrella biex żgur ma tixxarrabx. Il-qtar tax-xita qed jaħbad mal-umbrella ta' Zizi u jagħmel ħoss ħelu. Il-qtar qed jiżżerżaq minn fuq l-umbrella, jaqa' mal-art u qed jifforma la dajjar. Ara Ġiġi ma tantx hu kuntent li niżla x-xita? Ġiġi kien qed jilgħab barra u issa se jkollu jieqaf biex ma jixxarrabx. Zizi qed toffri lil Ġiġi biex jistken taħt l-umbrella tagħha. Ġiġi tgħid kemm igorr u qed jgħid lil Zizi li x-xita ddejqu u li x-xita telliflu l-pjaċir kollu għax ma jistax ikompli jilgħab barra. Imma tafu x'hiex tfal? Ix-xita mhijiex hemm għal xejn. Ix-xita bżonn juża ħafna. Meta tinżel ix-xita, jikber il-ħaxix, jikber il-frott, jissaqqew il-fjuri. L-annimali tar-razzett ikollhom aktar x'jieklu u aħna ikollna arja friska ukoll. Ġiġi xorta għadu qed igorr li ma jistax jilgħab barra. Imma Zizi għandha idea. Zizi u Ġiġi jilbsu par boots u inċirata tax-xita. U hekk jistgħu joqogħdu jilagħbu u jieħdu gost fix-xita bla ma jixxarbu. Kemm qed jieħu gost Ġiġi jaqbes fl-dajjar u jtajjar l-ilma. Anke Zizi l-għena tagħha tiġri fix-xita. Kemm qed jieħdu pjaċir. Xita. Sħab. Umbrella. Adira. Sieħbi oli joqgħod fl-ispazju dejjem jgħid li leġubijiet huwa jgħid li qrahom fil-kontba iżda naħseb għandu sigriet. Żgur li għandu dar fuq pjaneta fejn is-siġar huma ġurġu. L-arti kollha ta' ċikkulata u l-baħar granita blu. L-arti kollha ta' ċikkulata u l-baħar granita blu. Għaddej riħ minn stilla l-stilla jagħmel żomm. Sieħbi oli jgħix fuq pjaneta fejn il-homework tagħmlu fl-irqad. Ħalli inti tgawd il-ġurnata tilab taqbeż ġewwa triqat. Żgur li għandu kelb jaf jitkellem u fekruna li ta' fit-tir. Ħut li jimxi tates li jom u dinosawru bimnieħru kbir. Ħut li jimxi tates li jom u dinosawru bimnieħru kbir. Għaddej riħ minn stilla l-stilla jagħmel żomm.
Imbat joqgħod jgħidli l-istejjer dwar is-safar l-għamel bil-ħsieb. Jiena bħalu irrid niskopri x'hemm fid-dinja u fis-smewiet. Jien ħanibda naqra l-kotba ħalli bħalu niskopri dinjiet. Jien ħanibda naqra l-kotba ħalli bħalu niskopri dinjiet. Il-laħwa x'sajjetta faqqet u isma' rrieħ xi venven. Ix-xita m'għadix niżla rxiex imma qed titqawwa, nieżla ħafna xita. Meta t-temp isir hekk, ma nistgħux nibqgħu nilagħbu barra. L-aħjar ħaġa hi li nidħlu ġewwa għall-ken u nieħdu gost naraw ix-xita nieżla minn wara t-tieqa. Imma intom tafu għaliex tinżel ix-xita. L-ewwel, ix-xemx issaħħan l-ilma fil-baħar. L-ilma isir fwar bħal dan. Dan il-fwar jitla l-fuq fis-sema u meta jasal fil-għoli ħafna jiksaħ u jerġa' jinbidel fi qtar żgħir tal-ilma u hekk jifforma isħab. U xi kultant max-xita nisimgħu ħoss qawwi. Ir-rat. Ir-rat iseħħ meta jkun hemm sajjetta. Is-sajjetta issaħħan ħafna l-arja ta' madwarha u l-arja tikber malajr u tagħmel ħoss qawwi bħal meta nfaqqgħu bużżieqa. Prosi tfal! Illum tallimna ħafna dwar ix-xita. Tallimna li hija importanti għall-pjanti u tallimna wkoll kif isiru isħab u anke r-rat. U l-aktar importanti tallimna li meta jkun hemm maltempata l-aħjar post fejn inkunu huwa ġewwa, sħan u siguri. Id-darba li jmiss li tagħmel ix-xita, issimgħu il-ħoss li tagħmel u ftakru fl-importanza tax-xita. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.